Dante Buħaġar ta' 19-il sena mill-imsida ġie kkundannat 4 snin ħabs wara li ammetta li seraq mingħand anzjana ta' 73 sena fil-Belt. Iż-żagħżugħ ġie akkużat li għamel dan ir-reat f'Settembru li għadda u li kkaġunala ġrieħ ħfief filwaqt li kiser 2 sentenzi tal-qorti. Fil-qorti ntqal li żagħżugħ għandu l-vizzju ta' droga. Apparti s-sentenza ta' ħabs il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Jana Mikallef Safraġġ ħarġet ordni ta' trattament fil-konfront tiegħu għal perjodu ta' 3 snin. Raġel ta' 33 sena mix-Xewkija ġie mixli l-ħadd li għadda ħebba l-maħbub tal-mara tiegħu f'Għawdex u tressaq fil-qorti ta' Għawdex quddiem il-Maġistrat Simon Grek. Fl-awla ħareġ li qabel il-ġlieda l-koppja li tinsab għaddejja minn proċess ta' separazzjoni kellhom argument fuq il-mowbajl. Ir-raġel ġie mixli li ħebb u kkaġuna ġrieħi gravi lil maħbub ta' martu li keser il-paċi pubblika li jeddet u insulta lil mara u li uża l-mowbajl bi ksur tal-liġi. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest imma l-Ispettur Charles Bernard Spiteri oġġezzjona għax hemm in-nies li għad iridu jiġdu. Il-Maġistrat Grek laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest b'depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 6,000 euro. Niġerjan ta' 41 sena ġie ordnat jirritorna 3,500 euro lil mara li froda billi ġila taħseb li kienet fir-relazzjoni ma' soldat Amerikan fl-Afganistan u bekk batitlu l-flus. L-akkużat inġib Malta mir-Renju Unit minħabba akkużi dwar ħasil ta' flus u frodi. Brabta ma' dawn l-akkużi l-pulizija akkużat lilu u numru ta' persuni oħra li f'Awwissu tal-2020 u anke qabel ifrodaw lil din il-mara. Il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek sqarret li dawn sfruttaw il-ħniena u l-ġenerużità li wriet il-mara. L-akkużat ġie kundannat sentejn ħabs sospiżi u ġie ordnat jirrifonda s-somma ta' 3,500 euro fi żmien sena. Barra minn hekk irid iħallas ukoll l-ispejjeż tal-qorti li ammontaw għal kważi 2,000 euro. Raġel ta' 44 sena minn San Ġiljan poġġa taħt ordni ta' trażżin wara li ammetta li fastidja lill-eks fajla tiegħu permezz ta' telefonati u billi mar id-dar tagħha mingħajr ma kien mistieden. Huwa tressaq il-qorti 3 filgħodu quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Eman Heyman spjegat li l-akkużat u l-vittma sseparaw f'Ġunju li għadda wara ġlieda żgħira. Madankollu minkejja li wara dan l-episodju l-kuntatt bejniethom inqata' għal kollox. Xahar wara l-akkużat beda jċempel l-eks fajla tiegħu anke wara li kienu kelmuh il-pulizija. Fil-fatt l-Ispettur Heyman qal li l-imputat mar id-dar tal-vittma wara li kelmuh il-pulizija u der filmati tas-sigurtà idoq il-qampina tad-dar tal-eks fajla tiegħu. Wara li r-raġel ammetta l-akkużi fil-konfront tiegħu, id-difiża suġġeriet ordni ta' probation. Fis-sentenza tiegħu l-qorti avżat lill-imputat biex ma jagħmilx kuntatt mal-vittma u ngħata ordni ta' probation u ta' trażżin għal 18-il xahar.